dan il-program qed titwassallilkom biex ewqat tajba ta' Dolċerija Barigozzi, Beehive Confectionery, Parisian Nursery. Nsemmilkom u nilqakom mal-edizzjoni ta' dan tmiem il-ġimgħa fuq it-taraġġ tat-Tzuntir. L-aħħar ħadd ta' Ottubru u allura dan il-ħadd iddedikat il-Festa tal-Madonna taċ-Ċintura, festa ċċelebrata fir-raħal tal-Gudja ftit il-bogħod minna minn hawnhekk. Ejjew nibdew dan il-programm ukoll parti sew minnu se jkun iddedikat għal din il-festa billi naraw dan il-feature. U grazzi li għal sen oħra edin mana unnek f'del Pjazza Tanza Bieħa. Kienet sena memorabli, sena sħiħa ta' ħidma sfiqa lillum waslet naqal din il-festa kbira. Kienet sena li fija l-momenti gloriosi u dawk ta' niket ma naqsux. Sena li fija laqda tagħna bkien bosta membri importanti fiħdana. Insemmu lill-ex Surmast, segretarju u bandist, Giuseppi M. Farrugia. Huwa kien pionu kbir għall-laqda tagħna u matul il-ħajja tiegħu dejjem ta' kien fela ħalġit tas-soċjetà. Tajjeb li ngħidu wkoll li hu kien arkivist u bis-saħħa tiegħu tista' tgħid li għandna arkivju tal-banda u storja tal-każin kompluta ta' ċertu livell. Ma nistgħux ninsew ukoll lil Savio Kassar, membru ħabriki u maħbub minn kulħadd. Ħafna mill-proġetti tat-tisbieħ tal-każin tista' tgħid ħarġu minn taħt idejh. Iż-żewġ settijiet ta' pilandri u l-brazzi tal-pranċier huma ftit mix-xogħlijiet meraviglja. Li hu kien dejjem jagħmel minn qalbu għal din l-laqda. Huwa kien ukoll bandist tal-post mal-banda tagħna. Is-soċjetà tilfet żewġ ġojjelli u partitarji kbar. Lillum qed igawdu l-padruna tagħna minn hemm fuq. Minn qalbna nsellmulhom u ngħidulhom grazzi. Grazzi ta' kuvamentu mas-soċjetà u għall-festa tagħna. Ibqgħu ħarsuna minn hemm fuq fi ħdan il-Madonna li tant kontu tgħożu. Inkomplu fejn ħallejna. Fejn is-sena li għaddiet, fost ħafna affarijiet, spjegajna x-xogħlijiet li bdew isiru fuq is-swali tal-gażin. Proġett ambizzjuż fejn b'hekk nistgħu ngawdu l-gażin aktar modern. And in my mind, this is where we
il-reġenerazzjoni waslet il-qofol tagħha lejn nofs ta' din is-sena. Fejn kien proprju it-22 ta' Ġunju li dawn is-swali ġew inawgurati mill-President tar-Repubblika, l-Eċċellenzja tiegħu it-Tapit George Vella. Il-grupp tal-Armar fiħdan din is-soċjetà jieħdu ħsieb li ta' kull sena fil-festa taċ-ċentura il-libsa tal-festa tkun kull ma jmur tikber u tisbieħ. Armar bi proporzjon u kondinament estetika. Barmar rik fl-injam li kollu għandu marmut miegħu sigħat ta' sakrifiċċju uħin. Ma jistax jonqos li ta' kull sena jiġu inawgurati xogħlijiet ġodda u din is-sena fost ħafna aktar ġew irħamati l-pedestalli tal-pilandri ta' triq William Baker. Triq li fil-festa ċinturanta ftieħu r-ruħ Barmar surit in-nies. Din is-sena, apparti ċentenarju daqshekk importanti, ta' min isemmi wkoll il-banda tagħna. Proprju din is-sena hija l-75 sena mitwaqqif tagħha. Ma nistawx ma nsemmux il-kunċert vokali u strumentali li sar fit 22 ta' Ġunju taħt id-direzzjoni ta' Sur Mas Herman Farrugia Franz fej paxxejna li dawk kollha preżenti bid-daqq ta' mużika mill-isbaħ. Ambaxxatriċi tissejjaħ meta tirrappreżenta lil darek bi gburija u b'talent li ma bħalu. Din is-sena wkoll ġewwa l-Istatut Kattoliku uħud bil-bandisti tagħna flimkien ma' xi banet oħrajn daqqew taħt is-Sur Mas Antonino Oddo. Fejn bi gburija nistgħu ngħidu li kienu l-ewwel bandisti tal-post li daqqew taħt Sur Mas Taljan fraħalna. Is-sebt tagħna fil-Gudja der ukoll fiċ-ċelebrazzjonijiet tal-futbol għat-tluħ tagħhom għad-Divizjoni Premier. Fejn tajna s-servizz tagħna f'Mas Band bis-sem tal-bandisti tal-post biss. Min hawn nifirħu lit-tim u nawguralhom kull suċċess. Inselmu wkoll il-lejla l-isħabna li jaħdmu qattieħ biex il-fest interni jkunu mumija bl-Armar Rik u uniku li ħallewna missirijietna. Li minkejja d-diffikultajiet u b'saqthem fir-roti, xorta waħda għamlu ħolmithom f'realtà. Fost ħafna xogħlijiet din is-sena ta' min insemmu it-tindif tal-fidda, sett uniku fraħalna u f'Malta għad-disin li għandu u l-man tal-miliet li ntrama wara 50 sena. Tajjeb li ngħidu wkoll li fratellanza tagħna kienet l-ewwel waħda fir-raħal li kellha s-sorelli għall-festa taċ-ċintura. Il-ħidma żagħżugħa tħabbad fil-qalb ta' din is-soċjetà. Kill the demons of my mind ever since you came around. Iż-żgħażagħ tagħna jimpenjaw irwieħhom f'ħidma volontarja f'kull qasam ta' din l-laqda. Din is-sena, din is-sezzjoni ħadet ħsieb li l-mid-sena tibqa' mfakra b'tonalità żagħżugħa permezz tad-diska Futur. Produzzjoni żagħżugħa u professjonali. Fl-okkażjoni tal-mid-sena, iż-żgħażagħ ħadmu fuq diversi proġetti fejn lilhom se naħsdu l-frott tagħhom, xogħol li huwa kollu maħdum miż-żgħażagħ membri ta' din l-laqda. L-arti pirotecnika hija qasam li għandha l-eruq fondi fil-festa tagħna. Li ma għaqda tibqa' dejjem l-aqwa fraħalna. Fejn b'xogħla ksiet ismewwiet u għadha ta' kull sena tagħmel spettakli li jpaxxu l-għajnejn. Din is-sena b'mod speċjali ta' min insemmu s-sem ta' din il-fabbrika fil-Festival tan-Nar tal-Art ġewwa l-Floriana. Fej Bunur sibna t-tielet post. Għalkemm ma kienx riżultat mixtieq, xorta waħda ħossuna kburin biex xogħol li naxxenna nippreżentaw. Apparti n-nar maħdum għall-festa tagħna, il-fabbrika tan-nar tieħu ħsieb ukoll li l-ħarqiet għall-barra r-raħal ikunu maħdumin bi professjonalità li tur il-kapaċità tad-dilettanti tagħna. Palms,
Sambe, sambe, eh, eh. Ada, għalzen oħra, il-kamra tan-nar Madonna da ċentura, se tkun qiegħda twassal ir-raba' edizzjoni tal-ispettaklu Pirro Mużikali, Beats of Fire, u wara nassistu wkoll għal ħarqa nar tal-art mekkanizzata ġewwa triq bil-miftuħ. Mit-sena twaqqif ta' storja, mit-sena soċjetà, mit-sena ċentinarja, mit-sena ta' identità. Għazin b'now mis-sirijietna, storja kabru bis-suċċess, twildu u lidu muħadmu ġmielom, kompla jgber l-interess. Post għannar bi-storja kbira, u fost liqdem ġo pajizna, għal pirotehnika u l-spettakli l-inna kullħat tisibna. Lipsa fina nil-bsu l-gudja, meta sasal tal-ċentura, bandalori, trofej pilandri, piazza mżew qabl skultura. Banda kbira bandisti bravi, l-aqwa fil-gudja trid tkun sinċir. Sinġir iżjed meta tammetti li ddoq minn fuq l-isbab planċir. Tfal użażi ħjatu album tal-ajk la kbira dawn l-uliet. Jikbru bħeġġa u determinazzjoni, omna tħarisom mis-smewiet. Knisja nżejn u fil-jiem tal-festa, u niksu qabl isbaħar mar, biex fil-ħadd tal-festa tagħna toraġ il-kbira fost il-kbar. Qalbna kbira ħadd ma jkissirna, l-ostaklu dejjem qelli bnieħ. Se nibgħu katina għal mit-sena oħra. Biex l-aqwa dejjem joħroġ rebbieħ f'dan il-jum taċ-ċentinarja mal-gudja bil-kbir ser indawru. Taċ-ċentura omna kbira se nibgħu naħdmu biex inpaxxu. U issa naraw song, song u video interpretata mill-kantanta Eleonor Cassar dwar dina il-festa u wkoll, naturalment dwar is-soċjetà li tiċċelebra din il-festa fir-raħal tal-gudja. Nifs kull jum li nisaj tu asħir
U b'dik is-song iddedikata għall-laqda mużikali Marja Assunta tal-Gudja, kantanta Eleonor Kassar, nieqfu reklami. Mit-sena soċjetà u għal-fiċa li miss dedikata għal-dina il-soċjetà tal-aqda mużikali Marja Assunta fil-Gudja. Il-festa tal-aqda mużikali Marja Assunta, dak iż-żmien festa każin indipendente, kienet li juhu ħsieb il-festa tal-Madonna taċ-ċentura. Is-Sinjuri Abraham Zammit, Giuseppe Gatt, Giovanni Baldacchino u Loretu Teuma ffurmaw kummissjoni u bdew ifittxu post biex jikruh bħala każin. F'Mejju tal-1919 ġabru xi ħaġa tal-flus bejniethom u inkera l-post numru 15 fit-triq Santa Marija l-Gudja bħala l-ewwel każin taċ-ċinturanti. Wara xi ftit ġimgħat xi żgħażagħ membri dilettanti tal-mużika talbu għal Surmast tal-banda u bil-għajnuna tas-Surmast Ferdinandu Falzon ġiet iffurmata orkestra bl-isem ta' Circolo Musicale Indipendente fejn din kienet tagħti s-servizz tagħha kemm fil-Gudja kif ukoll barra raħalna. Fis-sena 1922 beda jinħadem ix-xogħol pirotekniku minn xi dilettanti tal-aqda u ngħata bidu għall-ewwel post tan-nar fil-Gudja f'isem il-Madonna taċ-Ċintura. Imbena post tan-nar u ma' żmien komplew jinbnew bosta kmamar u mħażen ġodda sabiex jintlaħaq ix-xogħol matul is-sena u kif ukoll biex ikun post aktar sigura dilettanti tan-nar tagħna. Fis-sena 1936, il-Gvernatur ta' Malta, Sir Charles Bonham Carter, kien għamel żjara fil-Gudja u żar il-każin tagħna. Dakinhar il-faċċata tal-każin ġiet imżejna ġie armat planċir fil-pjazza ta' quddiem il-każin u l-orkestra tal-ammiral daqqet programm mużikali. Fl-aħħar, il-Gvernatur ġie mistieden jikxef il-plakka tal-bib tal-każin bl-isem ġdid King Edward VIII Musical Club. Peress li f'dawk iż-żminijiet l-aħħar parti tal-festa kienet issir fil-pjazza, il-kumitati tal-aqda bdew ifittxu post fil-pjazza bħala każin. Wieħed mill-postijiet li kienu tefgħu għajnihom fuqu kien il-post tal-familja Manġon. Konna bdejna minn ħadd dan fuq ta' St. Mary Street. Illum il-ġurnata din ġejna ġo dar, ġo l-pjazza. Illum il-ġurnata u għajnija dar u nistgħu ngħidu l-għandna palazz. Wara xi żmien, ix-xogħqa taċ-ċinturanti ġiet solvuta u l-każin ġiet trasferit għall-pjazza. Aħna tinsiex fl-1942 il-Gudja ntlaqtet minn xogħba bombi, il-każin intlaqat, tajjeb jiġifieri tlifna ħafna dokumenti, tlifna ħafna affarijiet antiki, tlifna ħafna ritratti antiki. Jiġifieri ngrazzjaw l-Alla li dakinhar ma kienx ġax disgrazzja li mitu n-nies. Għaliex? Għax is-soċjetà tagħna bejn l-1939 u l-1942 ingħatat rifuġġju għal tliet familji minn Bormla. Ma' żmien, il-post beda jitranġa skont il-bżonnijiet tal-mument lejn il-bidu tas-sena 1943. Meta l-ħajja bdiet ġejja lura normal wara l-gwerra, il-każin bdew jerġgħu jiftħu l-bibien tagħhom. Il-każin taċ-ċinturanti iddeċida li jerġa' jibda t-tagħlim mużikali, iżda din id-darba ġiet iffurmata banda. Bil-għajnuna tas-Surmast Anthony Mikallef beda t-tagħlim tal-mużika. U f'Jannar tal-1944 sar l-ewwel kunċert bħala banda fost numru kbir ta' membri u partitarji. Għadunna l-banda tal-Belt, għaliex, konna ndoqqu erba' festi ġewwa l-Belt. Konna ndoqqu l-San Paul, konna ndoqqu l-Xoxt, konna ndoqqu Santo Agustin u konna ndoqqu wkoll kienu festa oħra żgħira li konna mmorru ġiri mmorru ndoqqu tal-Is. F'Awwissu tas-sena 1944, fl-aħħar jum ta' tridu ta' Santa Marija, saret l-inawgurazzjoni tal-banda bħala banda Our Lady of Consolation u ġiet imbirka minn Monsinjur Emmanuel Galia. Ma' żmien, il-banda komplit tikber ġmiela, sena wara sena. U peress li dak iż-żmien l-aqda ma kienx qed kellha planċir tagħha, is-Sur Nazzareno Kalleja, il-President ta' dak iż-żmien, flimkien ma' xi bandisti bdew jaħdmu fuq set ta' leġiji u siġġijiet għall-użu tal-banda.
Inxtera wkoll li njagħmu bil-għajnuna ta' Gianni Abela beda jinħadem planċi ġdid. F'Ottubru tas-sena 1952 sar program mużikali u ġie inawgurat il-planċi komplut. Fis-sena 1953 bdiet tinħass il-ħtieġa li jsir innu għall-festa tal-Madonna taċ-Ċintura. U dik is-sena stess, għall-anniversarju tal-225 sena mit-twaqqif tal-Fratellanza taċ-Ċintura, indaq l-ewwel darba bil-banda u l-kor bit-tfal, mużikat minn Joseph M. Bilocca, is-sur Mas ta' dak iż-żmien, u kliem tal-Patri Kerubin Farrugia. Is-sena 1969 kienet tfakkar il-50 sena mit-twaqqif tal-għaqda u kif ukoll il-25 sena mill-inawgurazzjoni tal-banda. Dik is-sena, il-kumitat u l-membri ddeċidew li l-festi kellhom isiru b'mod aktar speċjali u ġie deċiż li fil-programm tal-eluq tal-festi tindaq biċċa mużika ta' kull sur Mast li kellha l-għaqda. Sar ukoll recording tal-marċi u ġie rranġat id-drab tal-istandard tal-banda. Lejn is-snin 70 il-kumitati kienu qablu li kellha tissolva l-kwistjoni tal-ħlas tal-kera u l-flus tal-għaqda għandhom jiġu investiti aktar fis-sot. U b'hekk inkitbet ittra lill-werrieta kollha biex jaraw min minnhom interessati biex is-sem tiegħu tal-każin. F'Ottubru tal-1980 il-kumitat u l-kummissjoni kienu waslu għal ftehim dwar ix-xiri tas-sit isma li kien fadal. U b'hekk il-każin, il-ġardina u l-kantina saru kollha proprjetà tal-għaqda tagħna. F'Mejju tal-1981 ġie approvat il-permess għall-bini tal-gażin u saret il-pjanta mill-perit Piju Busuttil u din ġiet ippreżentata lill-membri fil-laqgħa ġenerali annwali. Dawn is-snin ukoll, eżattament fis-sena 1979, fi ħdan l-istess għaqda ġie ffurmat l-ewwel kumitat tan-nisa Marjani. Is-sena 1985 kienet sena importanti oħra għall-għaqda tagħna, speċjalment f'qalb iż-żgħażagħ Ċinturanti. U kienu qalu, isma, nixtiequ norganizzaw xi ħaġa ż-żgħażagħ. U kien hemm salvu li huwa kulħadd jaf salvu torti, it-tfal tal-kul dak ikunu jħobbuh. Kien għad grupp, dak iż-żmien ma kienx kumitat ta' żgħażagħ nafu illum. U ta' żgħażagħ iż-żmien kien jorganizza pereżempju xi ħarġiet. Dik is-sena diversi żgħażagħ ġew avviċinati mis-sur Salvu Torten u ġie ffurmat l-ewwel kumitat ta' żgħażagħ. Kumitat ta' żgħażagħ dejjem kien pedament u kolonna importanti ħafna għas-soċjetà għax apparti li jgħinu għajmu l-marċi fil-Briju. Dejjem jgħinu b'mod finanzjarju għall-espejjeż li jkollha s-soċjetà fi żmien il-festa. Dan kien il-bidu tal-ewwel sezzjoni żgħażagħ fil-Gudja kif ukoll minn tal-ewwel f'Malta. Dak iż-żmien l-aw baqgħu dejjem jinbidlu żgħażagħ, dejjem jinbidlu u baqgħu dejjem fara ħajja. Fis-sena 1990 ġie mħabbar l-approvazzjoni tal-permess għall-bini tal-faċċata tal-gażin. U f'dik is-sena stess, nar il-festa lill-Madonna taċ-Ċintura fl-aħħar tal-Marċ beda twaqqih simboliku tal-faċċata, fejn ġew imneħħija l-ewwel ġebliet mill-labra morta tal-gażin. F'Mejju tal-1991 beda l-bini tal-ewwel filati tal-kantina u f'Ġunju saret iċ-ċerimonja ta' tqejd tal-ewwel ġebla tal-faċċata. Mill-presidenti onorari John Dalli u Mario Calleja. Niftakar jiena kont żgħir 12-13 sena, kienet ħaġa kbira, proġett kbira lija li tara il-gażin qed jaqa' biċċa biċċa u bil-mod il-mod jiġi mbena. Matul iż-żmien il-banda komplit tikber u kien ġa kellha diversi servizzi barra r-raħal fosthom il-programm mużikali fil-Fost ta' San Ġagbu l-Belt Valletta f'Ġunju tal-1966. U l-programm mużikali fit-Teatru Manuel f'isem il-Malta Band Association fl-1992.
l-lum nisaradu zblodiet il-banda ma jasuntax, kull ħarġi għalija biex mwurru ndoqqulu, jafu xkull programma minna b'daw l-axħar bizbis 5 snin, daqqajna ġewwa il-palast tal-President, daqqajna u koll ġewwa la Vallet. F'Ġunju tas-sena 1993 saret laqgħa straordinarja biex jiġi mibdul l-isem tal-għaqda minn Our Lady of Consolation Band Club għal-għaqda mużikali Marija Assunta. Dak iż-żmien kienu tista' tgħid ferħ kbir inqleb l-isem, għax ġol-Gudja hemm każin imsemmi għall-parroċċa. Wara li saret votazzjoni din għaddiet. Wara laqgħa ġiet imtella bandiera bl-isem ġdid tal-għaqda. Is-sena 1994 kienet tfakkar il-75 sena mit-twaqqif tal-għaqda u l-50 sena mill-inawgurazzjoni tal-banda. U għal din l-okkażjoni f'Jannar saret Akkademja Mużikali fil-Knisja Arċi Matriċi tal-Gudja. Daqqajna wkoll l-Akkademja Mużikali u mbagħad minn hemmhekk il-qudiem għaddew 25 sena fejn fl-2018 għalaqt 25 sena nagħti servizz lill-banda. Wara l-86 ġie naħsib l-ewwel faċċata u ridna l-estuha għal 94 għaċ-ċentenarju tal-75 sena. F'Anwissu ta' dik is-sena wkoll saret iċ-ċerimonja tal-inawgurazzjoni tal-faċċata ġdida tal-każin. Mill-eċċellenza tiegħu il-President ta' Malta Ugo Mifsud Bonnici u ġiet ukoll imbirka minn Monsinjur Annetto De Pasquale. U l-ħolma saret realtà meta fis-sena 94. Il-gazin reġan fetaħ bil-ġdid waħda mill-iktar faċċati ma jestużi li jeżistu fil-gazin f'Malta. Peress li l-faċċata u ħafna mix-xogħol tal-bini kill-lest, issa kien imiss li jduru għal bżonnijiet importanti tal-banda, il-planċir u l-arkivju. Fil-laqgħa ġenerali tas-sena 1996 ġi proponut minn Giuseppi N. Farrugia li jinfetaħ kont tal-planċir. Din ġiet issekondata mis-sur Sinforiano Desira u approvata mill-membri preżenti u dik is-sena il-banda daqqet fuq il-qafas tal-planċir ġdid. Fis-sena 2003 ġiet mibdula id-data tal-Festa tal-Madonna taċ-Ċintura mill-erba ta' Settembru għall-aħħar ħadd Ottubru kif nafu għallum. Laqgħet kumitat ta' malaj u ddeċidejna li mmorru għall-aħħar ħadd Ottubru. Għaliex? Għax ma kienx hemm iżid fejn tmur. U minn hemm il-festa ħadet spinta. Is-snin 2004 u 2005 kienu importanti għas-sezzjoni tal-armar fejn hawnhekk sar il-bini tal-palku l-imħażen tal-armar biex ikun hemm post fejn jitpoġġa l-armar il-ġdid u żdied ukoll l-armar. Kollox fuq diżin ta' Renzo Gawċi u bandalori bil-pitturi ta' Patrick Dalli. Lejn is-sena 2010 beda l-proċess tal-bini tal-iswali tal-arkivju u oħra tal-kunċerti u maħżen ieħor fuq iswali għall-armar. Fis-sena 2015 beda x-xogħol fuq ir-rinnovazzjoni tal-każin, fejn dan baqa' għaddej sa din is-sena stess, xogħol fuq is-swali ta' fuq, it-taraġġ u l-parti t'isfel tal-każin. Xogħol li wassal għall-każin meraviglja li qegħdin ingawdu flimkien illum. Ovvjament illum qed naqtaw il-frott tax-xogħol kbir li kienu għamlu ta' qabilna meta nħarsu madwarna li l-gażin qed naraw biċċa art u proprjetà enormi li hija kollha proprjetà tagħna. Inħossni verament onorat u kburi li qed nagħmel parti minn din l-istorja li qed ngħixu flimkien. L-antenati tagħna mis-sirijietna ħadmu kemm felħu sabiex illum il-ġurnata qegħdin nkunu nistgħu ngawdu dak li llum għandna. Jalla! 25 sena oħra nerġgħu nintaqgħu u jkollna iktar affarijiet xi nirrakkontaw. 100 years young jgħidu l-Ingliżi, bil-ħeġġa li hawn miż-żgħażagħ bħalissa qatt ma rajtek hemm fis-soċjetà. Naħseb l-aħħar darba li rajt forsi entużjażmu fil-bidu ta' disajnijiet. Mit sena ta' storja, suċċessi u identità. Passat li kburin bih. Taħt il-ħarsien waħdieni tal-Madonna taċ-Ċintura. Titlu li din is-soċjetà dejjem baqgħet fidil għalih tul l-istorja kollha tagħha. Għalaqna mit-sena, il-każin ħajkompli miġi l-qudiem, soċjetà tkompli miġi l-qudiem,
Una minn ringrazzja nerġa minn qalbi liċ-ċinturanti kollha. Tul dawn il-mitsena hija dejjem ħarsitna u għadha sallum il-ġurnata tħarisna u tina s-saħħa u l-kuraġġ inkomplu naħdmu sena wara sena fiħdan din is-soċjetà biex bekk tibqa' dejjem l-aktar soċjetà prominenti ġewwa raħalna. Feature mill-aktar interessanti dwar l-istorja tal-ċintura, festa tal-ċintura fil-Gudja, nifu reklami l-aħħar parti tal-programm tagħna tal-waqt. Nala il-program billi immorru sa' Għawdex, kif tafu f'dan il-program inħobbu ħafna insemmu u nuru anka features dwar il-festi f'Għawdex. Festa li tkun iċċelebrata fir-raba' ħadd ta' Lulju, hija l-festa ta' Sannati dedikata lil-Santa Margherita. Nala il-program billi naraw dan il-feature li kieku l-affarijiet kienu differenti u normali allura fir-raba' ħadd ta' Lulju fil-tieni jum ta' tridu, ġifieri fil-ħamis, kien isir il-marċ tradizzjonali illi jagħmlu n-nies ta' Sannat. Naraw dan il-feature u niltaqgħu ġimgħa oħra. Nilqgħukom. Nilqgħukom f'dan il-jum għall-għeluq tal-marċ il-kbir tal-ħamis. It-tieni jum ta' tridu. Għax bil-fatti aħna niftaħru. Banda, nar, armar u brio. Dak li jagħmel il-festa waħda kompluta. Festa li ma jonqosha xejn. Bla dubju ta' xejn il-festa kibret, sena wara sena, grazzi għall-ħidma ta' qabilna. Femma tul is-snin dejjem ħadmu biex ikabru l-festa għalan wieħed għall-imħabba tal-patruna. B'dan il-prinċipju ser inkomplu naħdmu aħna. Naħdmu biss għalik biex lilek nagħtuk ġieħ għal xejn aktar. Knisja, storja kbira li tmur lura għal snin twal, fejn illu qed ingawdu dak kollu li missirijietna ħadmu għalih. Servizz spiritwali għal poplu tagħna u tal-madwar. Tempju mżejjem bl-isbaħ rikkezzi, impitter u mlibbes bl-isbaħ libsa. Għax hekk jixraqlek ġawra tagħna. Tempju mill-isbaħ u mill-aħjar. Armar. Toro imżejna kif ta' sew jixraq. Ta' kull sena bopri ġodda biex jikkumplimentaw ma' dak li diġa għandna. U x'ingħidu għall-lob tan-nar. Spettakli kbar li qatt ma jonqsu. Xogħol maħdum minn idejna stess. Ħruġ min-niċċa mill-ewwel jum ta' tridu sal-aħħar momenti tal-festa.
aspetti ħor importanti mill-festa u mir-raħal tagħna hija s-soċjetà mużikali Santa Margherita. Kemm hu sabiħ dak il-moment fejn il-banda tal-legrana bil-marċijiet popolari brijużi. U aħna żgħażagħ noħolqu dak il-briju tas-sew kbir. Kemm marċi u programmi u nur kbira għal raħalna. U dan dejjem isir għall-imħabba tal-patruna. U la semmejna l-marċijiet ta' min isemmi dal-marċ grandjuż tal-ħamis. Marċ kbir bis-sem tal-qdiet kollha tal-festa. Banda, armar, briju u lob tan-nar. Definizzjoni ta' marċ komplut. Sew raħal b'qalb kbira. Dejjem ħadem u stinka biex jolli dejjem il-livell tal-festa. U aħna b'determinazzjoni u ħeġġa dejjiema hekk ser inkomplu. B'dak il-prinċipju ewlieni naħdmu għall-imħabba tal-patruna. Ħadtu xejn mhux se jwaqqafna. Nifirħu aħna għax għandna għalfejn. Festa grandjuża. Niqsa minn xejn. Festa maquda. Poplu maqud. Bir-raġun ngħidu li tagħna hi festa kompluta.